Nisselmulkom għal dina l-intervista ma' tabib Josie Muscat, kandidat għal Partit Nazjonalista fuq it-tieni distrett elettorali. Josie, ningrazzjak tal-ilqajt l-istedina tagħna illum. Nistgħu ngħidu li l-Partit Nazzjonalista qed joħroġ diversi proposti kemm fil-qasam soċjali, fil-qasam tal-ekonomija, fil-qasam tas-saħħa u ħafna oħrajn. Inti bħala kandidat, kif dawn il-proposti qed joqtu lilek, kif qed joqtuk bħala ċarezza ta' proposti u x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dawn kif jistgħu jattiraw is-setturi tal-elettorat? Leonard, bonġu ġeril lilek u l-telespettaturi u ma minn huma, u ma ta' kolor huma, u ma minn fejn huma. L-importanti huwa li aħna l-kol Maltin u nifhmu li dak li jgħid l-aħmar. Jew dak li jgħid il-blu, jew l-oranġo, jiena dejjem inħossni perswas li kulħadd ikun qed jagħmel għall-ġid tal-pajjiż u naturalment għall-ġid tal-poplu tiegħu. U nispera li tkun xi tkun l-eżitu aħna nibqgħu Maltin. L-importanti huwa li aħna bħala Maltin għandna bandiera waħda li hija l-bajda u l-aħmar. Naturalment issa qegħdin fl-eqel biex ngħidlek tal-kampanja elettorali u kulħadd jagħmel il-wegħdi u l-wegħdi tiegħu. Jina naqsamhom fit-tnejn. Dawk li għandhom il-wegħdi li għandhom x'jaqsmu mal-pajjiż in ġenerali, ġifieri mat-tmexxija tal-pajjiż, u min-naħa l-oħra il-wegħdi li jagħmel kull partit kif se joqtu lin-nies tat-triq. Kif qed lek dikinhar jiena kont ili 3 snin u nofs naħdem ma' Simon, ma' Dr. Simon Busuttin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, u il-proposti li ħarġu jirriflettu x-xogħol li kien qiegħed isir tu dawk l-aħħar 3 snin u nofs. Kien xogħol li mmorru qalb in-nies, naraw x'inhuma l-weġġat tan-nies, naraw x'kienu l-inġustizzi li kienu qegħdin isofru fl-ambitu tal-liġijiet tagħna soċjali u x'kien u dan li ħareġ illum jew dan li ħireġ kuljum juri li mhumiex sempliċement proposti mitfuwejnek biex nimpressjonaw, imma kienu huma proposti li huma studjati. U naturalment jiena nispera u nemmen u għandi fiduċja kbira li l-proposti importanti ħafna ikunu l-ewwel proposti li jiġu attwati. Dawk li kont qed ngħidlek jiena bħala proposti li effettwaw il-pajjiż huwa jirriflettu r-raġuni għalha jiena, Josie Muscat, fl-età tiegħi iddeċidejt li noħroġ għall-elezzjoni. U jiena ddeċidejt li noħroġ għall-elezzjoni għaliex fil-passat jiena għamilt 20 sena fil-politika u f'dawk l-20 sena magħha għamilt 30 sena barra l-politika u dawk l-20 sena li għamilt fil-politika u 30 sena li għamilt barra l-politika inħoss li lili immaturawni. Jiġifieri tgħallimt ħafna, inħoss li tgħallimt ħafna. U naturalment waħda mill-affajt li tgħallimt hija t-tmexxija fuq it-tmexxija tal-pajjiż. U jiena nifhem u nader u kważi nissimpatizza di l-verità qed nitkellem b'mod sinċir. Ma dawk in-nies li huma vera laburisti u vera għandhom ġo fihom il-fibra li kintom dum inkomintof. Li l-ewwel tiġi Malta l-ewwel u qabel kollox. U nemminhom għaliex jiena fil-Partit Nazzjonalista kont fl-istess pożizzjoni li huma llum huma. U deċiżjoni li ħadt jiena qabel kienet jibsa għalija, imma jiena rrid il-partit jerġa' jibda mill-ġdid u jerġa' jirrinnova ruħu u jerġa' jimxi ma' żminijiet. U naturalment u jifhem lin-nies, jiġifieri jifhem il-qalb tan-nies. Ovvjament in-nies illum li huma minn tuffjani vera li għandhom il-fibra tal-partit ġo fihom, issa huwa diffiċli żgur li jivvutaw għall-Partit Nazzjonalista. Imma jiena ħoss li ħriġt jiena dal-bdiet għall-politika u dan il-messaġġ nixtieq intihom, għaliex jiena kont inkwetat u għadni inkwetat bis-sitwazzjoni kif inhi llum fil-pajjiż. Illa għaliex jiena nara li dak li qed jiġri llum fil-pajjiż, li ġara fil-pajjiż u li qed jiġri, se jkollu riflessjoni, se jkollu riżultat mhux illum
iktar il-qoddim. Da bħal wet li bejjeb, ma jagħtix kas għax mill-għalih li flaħal kollox, sakemm inti murant it-tabib u jgħidlu għandek kanser. Mbadda jaqta' sigaretti, imma naturalment ikun tard wissa. U jiena diġà qegħdin naraw, u din mhux jinetta biex ma naħsibx li jiena qiegħed hawnhekk biex insaħħal lil xi ħadd. Imma kien il-Prim Ministru nnifsu Joseph Muscat, jiena simni Josie. Il-Prim Ministru Joseph Muscat li ġo mass meeting qabel ma ħabbar id-data tal-elezzjoni sena qabel, qal li tal-business qed jgħidulu li l-business beda nieżel. Mela jfisser li l-ekonomija ta' Malta li tant ftaħarna biha u li tant ħdimna liha tul is-snin u konna bdejna ngawdu l-frott ta' dak kollu li għamlu l-Prim Ministri ta' qabel, qiegħda tibda tħoss l-effett ta' dak li kienu għaddejjin minna l-pajjiż illum. U dan se jibqa' dej, u dak li jinkwetani jiena, għax inti ma jista' qatt tikollok Prim Ministru jew ministri jew gvern li jmur fejn imur fid-dinja ikollu del ta' affarijiet li mhux suppost ikollu. Ikollok del ikraħ fuqek. Min se jaf dak? Allura jiena l-proposti li nagħti importanza kbira bħal fil-kamp nazzjonali, dawk li se jagħmel maġistrat li m'għandux x'aqsam ħadd ikun indipendenti għal kollox li dana jara fejn ikun hemm abbużi, fejn ikun hemm il-rati li mħat ma jista' jmissom ikun għat apposta jista' ikun investigativ, jiena dik toġobni. L-oħra li toġobni ħafna hija li meta aħna niġu meta l-Parlament jew il-Prim Ministru jiġi biex jagħmel kap aw il-kap tal-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija. U dawn li jkunu f'karigi għolja ħafna li jikkontrollaw suppost il-pajjiż, il-finanzi tal-pajjiż li ma jkunx hemm abbużi fil-daw li jkun hemm liġijiet li ma jnabbużawx biex inżommu d-demokrazija li tant iġġilidna għaliha. U li dina kull min jiġi innominat u magħżul irid jiġi magħżul b'żewġ terzi tal-Parlament, jiena dik toġobni. Għaliex għalmenu għal darba nistgħu ngħidu li se jkollna bniedem kummissarju u x'inhu fil-postijiet importanti tal-pajjiż li daw mhux se jkunu eletti jew magħżula mill-Prim Ministru biex jaqduh u dejjem qegħdin hemmhekk għall-ħnina tiegħu u jista' jtajjarhom fi x'inhu jrid jew iġielhom jitilqu, imma għalmenu daw se jkunu hemmhekk għax ikunu eletti minn żewġ terzi tal-Parlament. U jiena lija dik hija essenzjalissima, importanti. U kekk alla jrid da naslu f'da l-istadju jiena ngħidlek li l-pajjiż tagħna jimxi brata ħafna iktar il-qudiem milli mxejna fil-50 sena li għaddew mill-indipendenza law. Mbagħad għandek il-proposti l-oħra li ovvjament min qed jismana forsi tinteressah iktar għax tmiss il-but. U aħna nafu li l-elezzjonijiet huma bread and butter, huma il-ħobs u l-butir tan-nies. Sfortunatament, mhux fortunatament fis-sens ta' biex ma niftehimx ħażin li importantissima għax inti l-ħajja tittejxa u titolli l-livell tal-ħajja tiegħek. Imma importanti ħafna inti min-naħa l-oħra li kont tnejt qabel li jkollok sisin sodi li l-pajjiż bil-fors irid jimxi l qudiem milli noqogħdu niġġieldu fuq dawn l-affarijiet li tniġġieldu llum għax m'għandniex l-istrutturi, m'għandniex il-kapijiet kif suppost ikunu li jkunu jirrappreżentaw li żewġ naħat tal-Kamra li l-pajjiż kollu ġifieri. Fost kif għatlek dikinar, jina l-axħar tlessin u nofs, kont ħafna viċin ta' Simon Busuttil, u najda bis-sinċerità bidejha fuq qalbi li jina ddeċidejt li noħroġ mal-Partit Nazzjonalista għaliex nemmen bidejha fuq qalbi li Simon Busuttil huwa bniedem sinċir. Huwa bniedem umli ħafna, huwa bniedem li ma jitlifx l-erre, taqbel mi għaw ma taqbilx jibqa kalm u tibqa' tiddiskuti u mhux bil-fors jimponi dak li għajtu. Imma affarijiet li anzi għala wkoll li ġieli maqbilniex jingħu, ġifieri u għalhekk toħu gost tiddiskuti, għax meta ma taqbilx awtomatikament waqt li qed tiddiskuti toħroġ soluzzjoni li tkun aċċettabbli għat-tnejn u tkun soluzzjoni iktar b'saħħitha milli dak li jkun qed ħadd iżomm il-punt tiegħu. U konna niddiskutu wkoll kif nistgħu ħafna inġustizzji nirranġawhom. U fost dawn il-proposti li hemm illum, jiena qiegħed nara proposti li diskutejna flimkien u li kienu verament għalija ta' uġieħ u ta' kif tgħid ma kienx fair, mhux ta' ma kienx inġusti lejn in-nies.
per eżempju, nifostu mija ta' childcare. Law innet, childcare seta' jisir bxej, tajjeb li sar bxej biex ma nqogħdux naħsbu li kollox u għażin, childcare kien seta' jisir għaliex kien hemm childcare centers. U childcare centers, il-Prim-Ministru għaw Dr. Muscat, Joseph Muscat, sabhom lesti għassaru fi żmien il-Gvern Nazzjonalista ma kienx jeżistu qabel. Ġifieri dan meta tara l-Gvern Laburista kien hemm 50 childcare centers diġà. L-iktar ħaġa faċli kienet, però saret u tajjeb li nagħmluhom b'xejn. Issa l-Partit Nazzjonalista jgħid nistenduhom mhux biss għal dawk in-nisri jaħdmu imma nistendu dawn il-childcare centers għal kulħadd. Ġifieri dan il-childcare centers bħala kunċett kien kunċett tajjeb intogħob min-nies, naturalment il-fatt li huwa b'xejn dejjem spruna lin-nies iktar biex jużaw u l-Partit Nazzjonalista jgħid illum jekk hemm id-darba dawn il-childcare centers u ma tant suċċess li nixtieqithom jien niftaħhom għal kulħadd. Importanti għalija ħafna fiż-żmien li ngħixu fejn ħajja dejjem tola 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 ngħidu x'ngħidu u ngħidu ħadd se jraħasa ma ħadd ma jraħasa li se jkun hemm iż-żieda sostanzjali fiċ-children's allowance. U din għalija hekk nabbina mal-fatt li se ngħinu anke li nisa li jmorru jaħdmu biex jsir iktar faċli għalihom li jaħdmu u jrabbu, mela importanti ħafna li aħna se ngħinu lin-nisa u lill-familji ovvjament li inaqsu mill-peace tal-familja, tal-ispejjeż tal-familja biex almenu nisperaw li anki dawn il-miżuri naraw il-birth rate jifieri r-rata ta' twelid nisperaw nilarha tiżdied. Għaliex ħażin ir-rata ta' twelid baxxa kif inhi iktar qed ikollna barranin iweldu milli Maltin u naturalment da fit-tul meta taraħ mit sen oħra se jirrifletti ħażin naturalment fuq il-pajjiż. Toġobni ħafna pereżempju il-proposta tal-egwaljanza bejn nisa u l-irġiel u li kulħadd jieħu l-istess jitħallas l-istess għall-istess xogħol. Naħseb inna snin nisimgħu fuq din inġustizzja snin wara snin u jiena wieħed wieħed l-Partit Nazzjonalista mhux jien. Imma naturalment jiena wieħed in-nies li jekk hemm id-darba jiena kun qed nirrappreżentahom jiena se nkun wieħed minn ta' quddiem li niġġieled biex daw il-proposti tajbin jitwettqu u mhux jibqgħu biss fuq il-karta. Għaliex inna ngħidu ħafna pereżempju fuq il-prekarjat, nafu għalija llum nidra ngħidu skandlu ma l-anomalija ġifieri ċajta kif solvejna problema tal-prekarjat. Flok solvejnija żidnija. Illa għaliex tajna il-proġett tal-prekarjat fid-Danger Workers Union dawet jagħmlu miljun lira qlieħ minn fuq dar il-ħaddiema u l-ħaddiema ntuhom il-minimum wage li kulħadd jaf li bilkemm tista' tgħix biha kif inhi. Ġifieri affarijiet tad-daħħ sa ċertu punt imma naturalment li jweġġaw lin-nies. U nispera li dik il-wieda li daw il-prekarjat neħissu minnu darba l dejjem. Naturalment meta ngħidu hekk aħna nafu li se jkun hemm tal-biżniss li se jipprotestaw għax se jolgħu iktar il-pagi, però jekk hemm il-darba inti li tal-biżniss tgħinhom pereżempju biex ineħħu l-miżata li ħalsu tal-biżniss u affarijiet oħra, jiena naħseb li wieħed jista' jibbilanċja u ipaċi. Problema kbira li jiena nħu gost biha speċjalment fuq dawn in-naħat ta' Malta, naħa ta' isfel ta' Malta, hija l-problema kbira tal-housing u l-problema kbira tal-kera. Sfortunatament, u ngħid sfortunatament, il-Partit Laburista, Gvern Laburista, lin-nies ta' dawn in-naħat wehdhom ħafna imma wettaq ftit jew xejn, jew kważi xejn, sostejn xejn. Kważi xejn. U waħda mill-affarijiet li traskura totalment il-Partit Laburista li qatt ma kienet qabel fl-ebda gvern kien propju il-problema tal-housing. U nispera li ma l-ewwel affarijiet li jagħmel il-Gvern Nazzjonalista huwa li jerġa' jibda mill-ewwel skema ġdida ta' housing u li jkun housing li jistgħu naturalment li jkunu tajbin għall-mezzi tal-ħaddiema. Problema oħra li dan il-gvern injora u jilu kaska saħiħ fuqha hija l-problema tal-kirjiet. Kemm nies illum kuljum qegħdin jisfgħu barra minn darhom propju minħabba kif splodew il-kirjiet u l-gvern għadu jiddiskuti, għadu jitkellem, għadu jara se jagħmel jistudja. Jien ma narax il-għala dal-problemi kollha u għalhekk dawn il-proposti li hemm li l-gvern
nazjonalista kalla jrid fil-ġranet li ġejji ikollu jridni fideħ u jisolvi din il-problema dalba l-dejjem hija li ħaġa li tini pjaċir ħafna. Ovvjament, żmien jala, tini ġiex minuti biss, ħaġa oħra li li tini pjaċir għax iddiskutejta kemm id-darba ma' Simon Busuttil u nemmnu meta jgħidha għax kien qed kont miegħu u ħarġet il-proposti ħarġu mhux qed ngħid kollox li qed wien, imma ħarġu minn daw id-diskussjonijiet kienu proprju l-pensjonanti. Jiena nagħmilha ma' pensjonanti, naf kemm qed ibatu, napprezza li l-pensjoni tagħhom bil-kemm tlaħħa sal-aħħar tax-xahar u nieħu gost b'dawn il-proposti fejn almenu qegħdin ngħidu li l-pensjoni ma tkunx inqas mill-paga minima. Mhux għax il-paga minima hija xi ħaġa li se jagħmel xi kapriċċ, ma nispera li anke dik nistudjaw kif nistgħu ntejbuha u nammeljorawha għax ma jistax ikun li għandna niftaħru u minnu li għandna ekonomija tajba, kemm hu sejr tajjeb il-pajjiż. U fil-verità jkunu se jintajjeb ftit nies u l-maġġoranza tan-nies ikunu qegħdin ibatu. Grazzi Josie, ġejna fit-tim ta' din l-intervista ferm interessanti mal-tabib Josie Muscat, kandidat nazjonalista fuq it-tieni distrett elettorali.